lonċajna kollaborazzjoni mal-Onorevoli Kutajjar biex nindukraw id-drittijiet tal-ħaddiema fil-waqt li nadattaw il-liġijiet tagħna għal dinja ġdida tax-xogħol. Il-pandemija tal-Covid tatna sfidi u opportunitajiet ġodda. U dawn l-opportunitajiet aħna lesti nbidluhom biex naddattaw id-dinja tax-xogħol ta' għada billi niddiskutu ma' stakeholders, is-social partners kollha mal-awtoritajiet, ma' min involut biex noħolqu dinja ġdida imma li r-regoli u d-drittijiet li nkisbu matul iż-żminijiet tal-ħaddiema ma jintilef xejn. U da jkun qed jiggwadanja kemm il-ħaddiem, id-drittijiet tiegħu jiġu ndukrati u jiġu mħarsa, l-employer li nżidu l-effiċjenza u nkomplu u l-pajjiż li fuq livell ambjentali ikun qed jiggwadanja billi jkun hemm inqas travelling u da mhux qegħdin ngħiduh biss fuq livell lokali imma fuq livell Ewropew. Ikollna diversi okkażjonijiet fejn ikollna diskussjonijiet ġewwa Brussels li l-vjaġġ idum iktar milli ddum id-diskussjoni. U da jista' jindaqda meta llum qegħdin naħdmu b'mod virtwali. Din il-pandemija tatna din l-opportunità u aħna din nixtiequ nsarfuha. Issa f'dan il-mument f'opportunità ġdida biex id-dinja tax-xogħol li ħanoħolqu għada tkun waħda li tissib bilanċ bejn il-familja u l-ħin tax-xogħol mingħajr ma naqsu xejn minn dawk id-drittijiet li ġa kien hemm. Kemm tħoss li l-bżonn li jingħataw inċentivi ġodda biex iżjed employers fil-waqt li jħarsu drittijiet tal-ħaddiema jgħinuhom biex jaħdmu bil-modi differenti ġodda? Nibdew biex jiena nemmen li n-normalità l-ġdida għandha tkun ġdida anke fejn jitlu kif qed ngħidu kundizzjonijiet tax-xogħol iktar flessibbli għax dan ikun jaqbel għal kulħadd. U rridna dis-sitwazzjoni kemm sar xorta x-xogħol u f'ċerta każijiet żdied minn aspett li sar iktar xogħol b'mod iktar produttiv. Jiena nemmen iva li anke mill-ġimgħa dieħla stess il-Gvern għandu jagħti inċentivi anke lill-employers, speċjalment il dawk żgħar u medji, biex iħeġġeġ anke arranġamenti flessibbli fuq il-postijiet tax-xogħol. Mhux kull post tax-xogħol jista' jieħu l-istess flessibilità u hemm ċerta postijiet tax-xogħol li l-flessibilità mhux daqshekk faċli illi ssir, iżda għalfejn hu possibbli huwa tajjeb li nintroduċu iktar family friendly measures u iktar strutturi flessibbli. Dan ikun jgħod mhux biss għal-ħaddiem iżda anke għall-employers għax meta jkollok sistema li taħdem għaż-żewġ naħat din tajn biex ix-xogħol isir b'aktar kuntentizza f'ambjent aħjar u x-xogħol isir xortak mhux iktar f'ċerta ċirkustanzi. Nemmen ukoll li d-diskussjoni għandha ssir mal-stakeholders kollha biex ikun hemm sistema li taħdem. Irrid ikollna l-stakeholders on board. Irridu naraw li jkun hemm strutturi li jgħoddu għall-ħaddiem, li jgħoddu għall-employers u x privat jew awtorità tal-gvern u anke d-diskussjoni trid tkompla mhux biss fuq livell lokali iżda anke fuq livell Ewropew. Anke fin-normalità l-ġdida bħala membru parlamentari Ewropew qed nimbotta biex ma morrux lura għal eżatt kif konna qabel, iżda nieħdu l-opportunità biex naraw li jkollna anke qalba iktar diġitali pereżempju biex naraw ukoll li l-SMEs tagħna, il-ħaddiema tagħna ikollhom l-skills neċessarji, taħriġ neċessarju biex fil-qalba diġitali li qed nitkellmu fuqha huma wkoll ikunu preparati jimxu maż-żminijiet, isiru iktar reżiljenti u anke naraw illi nżidu il-flessibilità fuq il-post tax-xogħol.